Partiċipazzjoni rekord ta' 330 persuna. 17 il-edizzjoni ta' Thomas Smith Charity Swim kienet waħda suċċess, hekk kif il-fondi kollha li nġabru marru b'ris il-Community Chest Fund. Żewġ persuni li użaw is-siġġu tar-roti kienu preżenti għal din l-attività wkoll, plan li jgħinu l-persuni oħra. Attività sabiħa u fl-istess ħin ngħinu l-Community Chest Fund ukoll u nieħdu gostu kollu. Noel, wieħed mill-persuni li għamel użu mis-siġġu tar-roti, saħaq li għamel din il-qabża plan li jgħin lil min huwa inqas ix-xortjat minnu. Għattu volontarju u rritnejn. Noel qalilna wkoll li l-baħar kiesaħ mhux se jdejqu. Mabxalfejn, tuħu dexa l-ewwel darba, id-dum ftit, u terġa' titla'. Dan l-istazzjon ħal kumment ta' Alfred Abela ta' 79 sena li din kienet l-10 darba li qiegħed jipparteċipa f'din l-attività għalkemm jinżel jom diversi drabi matul is-sena. Illi xi 10 snin nagħmel ħadd il-biċċa xogħol li niġi kull sena u naqbes hawnhekk u nhom hawnhekk. Però jiena nibqa' nhom is-sena kollha. Fil-11 ta' Mejju li ġej nagħlaq 79 years. U dan. Però nipprova nżomm daqsxejn waħda attiv. Il-President ta' Malta Mary Louise Collier Preka kienet preżenti għal din l-attività. Hija ringrazzjat lil kull min kien preżenti. L-Għaqda tas-Salib l-Aħmar u St. John's Ambulance kienu preżenti għal din l-attività wkoll biex jassistu lil dawk li jkunu preżenti jekk ikun hemm bżonn ta' xi għajnuna. L-ammont miġbur ta' 14,000 euro mar bris il-Community Chest Fund.